Fl-edizzjoni ta' Affarijiet Tagħna ppreżentata minn John Bandi, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb żvela il-waqt laqgħa tal-MCSD d-Direttur Ġenerali tal-GRTU qabbel lil luħut mill-ħaddiema li għandhom impjieg prekarju bħala ġrieden. Wara li prova jwaqqaf il-programm u ma rnexxilux, ġimgħa wara mar fuq ix-xandir nazzjonali u beda jgħajjar lill-General Workers Union. Fil-programm l-ewwel qal li dak li qal fuq Tony Zarb mhux minnu. Milli li akkużani li mort ngħajjar il dawn in-nies illi huma ġriedin hawnx qalu jien qed ngħidha hawnhekk pubblikament, ngħidha lil Tony Zarb hija gidba. Madankollu ftit tal-ħin wara u ammetta li qal dan id-diskors iżda skontu ma kellux jitniżżel fil-minuti għaliex dak li qal kien sempliċement battuta. Meta ġiet għall-minuta, is-segretarju li jagħmel il-minuti uffiċjal, segretarju eżekuttiv mara, xogħla huwa li tagħmel iċ-ċirkulat 7 minuti. F'dawk il-minuti ma kienx imniżda il-frażi għaliex għax hemmhekk dejjem jimminitjaw is-sentenzi l-iktar importanti, il-konklużjonijiet jimiss qatt ma nimminitjaw il-battuti, dik kienet battuta. Vince Farrugia akkuża liċ-Chairman u s-Segretarju Eżekuttiv tal-MCSD li mmanipulaw fil-minuti mingħajr ma qalulu. Xi ħaġa li dlong ġiet miċħuda mill-General Workers Union. Is-Sur Farrugia għandu minuti fideh li ntbatu lilu fil-21 ta' Diċembru tas-sena l-oħra. Li din l-istqarrija tidher b'mod ċar fejn hu għajjar lil ħaddiema b'xogħol prekarju bħala ġrieden. U ngħidu s-Sur Farrugia żammek minn Diċembru sa issa inti qatt ma tkellimt fuq għadi. B'ton irrabjat u arroganti Vince Farrugia akkuża lil General Workers Union bi stil faxxista. Dawn in-nies b'mod sistematiku jiena ngħid l-opinjoni tiegħi b'mod faxxista. Viżibilment mitlu ftit tal-ħin wara u għalhekk. Sur General Workers Union, Sur Tony Zarb, mhux se nagħmillek l-ebda apoloġija jogħġbok it-tin interdett tiegħu li tin l-interdett tek kapaċità għax hemm tidu twasluni u jekk tidu xewxu n-nies għall-vjolenza komplu xewxuhom. B'reazzjoni għal dan fl-edizzjoni ta' One News filgħodu waqt il-breakfast show ta' One, Tony Zarb għalhekk. L-interdett mhux Tony Zarb ħajtu juru s-Sur Farrugia. L-interdett ħajtulu dawk il-ħaddiema kollha li jaħdmu b'xogħol prekarju li s-Sur Farrugia għajjarhom ġrieden biex hekk irid jagħmel libella għalli ħajjagħmel s'issa du għamel xejn jagħmilulna. Tony Zarb qal li dak li qal fl-MCSD Vince Farrugia imbagħad irrepetih fuq il-ġurnal uffiċjali tal-GRTU. Għax aħna konna leali għal-ħaddiema u għadnilhom x'qal is-Sur Farrugia kontra tagħhom, issa tjajna faxxisti le. Issa qabeż il-limitu Sur Farrugia. Tony Zarb pratħar lil dawk kollha li wrew solidarjetà miegħu, inkluż membri tal-GRTU li ċemplulu u għamlulu kuraġġ wara d-diskors ta' Vince Farrugia.